suġġetti tal-iskola jisbaħ minna ma narax. Kemm kittiba kitbu kodba ħasbu dejjem għal-ġejjin biex insib fil-libreri sejjen x'naqra b'dan l-insien. Imma nsib xi ħut li jitċassaw, nibda naħseb li sifirt u m'għadnixaw ma nafx għala biex jitkellmu nofs bil-Malti nofs bl-Ingliż. Jien nipprova naqbad tard u ma nistax ifhmuni please. Forsi jaħsbu li puliri għax jużaw kliem barranin u jinsew li għandna lingwa tant sabiħa tal-Maltin. M'għandix tort meta nitfixkel kemm l-iskola u kemm id-dar. Jien nipprova nikteb mod u nisma' ieħor fil-madwar. Ifriduni ma nħawwadx bil-għajn u l-akka jew li jekk il-kbar b'Ingliż jitkellmu aktar iba milli le. Kelli qed jintilef għaliex lilhom ma nużawx, jansens minni xejn ma jibdel jekk għal-lingwa ma nużawx. Huwa dan li qiegħed jiġri sewwa sew għax din lingwa qatt tispiċċa f'xi musew. Ma nafx għala biex jitkellmu nofs bil-Malti nofs bl-Ingliż. Jien nipprova naqbad tard u ma nistax ifhmuni please. Forsi jaħsbu li puliri għax jużaw kliem barranin u jinsew li għandna lingwa tant sabiħa tal-Maltin. M'għandix tort meta nitfixkel kemm l-iskola u kemm id-dar. Jien nipprova nikteb mod u nisma' ieħor fil-madwar. Ifriduni ma nħawwadx bil-għajn u l-akka jew li jekk il-kbar bl-Ingliż jitkellmu aktar iba milli le. Ħobb u tgħallem għax jiswielek l-ilsna barranija. Iżda qatt il-sinek tiġħad immela Malti hija. Ma